Hija indiġena, jiġifieri tinsab f'Malta biss. It-tiġiġa sewda, razza unika ta' tiġiġ li ġiet żviluppata għal Maltin fis-snin 30 tas-seklu ieħor mill-Gvern Ingliż. Il-fundatur ta' Breeds of Origin Conservancy, Daryl Grech, spjega li dak iż-żmien l-agrikoltura kienet qiegħda tiżviluppa sistemi u razzet ġodda l-produzzjoni akbar ta' ikel minħabba li d-domanda kienet qiegħda dejjem tikber. Kompla jgħid li kien żmien fejn in-numru ta' razzet kummerċjali ġodda bdew jiġu importati lejn il-Gżejjer Maltin sabiex tiżdied il-produzzjoni u bekk jonqos il-ġuħ. Li ġara kien ir-raħħala kienu qed jimpurtaw ħafna razzet ta' tjur li ma kienux ta' pajjiżna. U ħabba nuqqas ta' iġena fuq l-irsijiet u ħabba nuqqas ukoll ta' edukazzjoni dawn ir-razzet ta' tjur bdew jimirdu u kien hekk l-Gvern Ingliż ta' dak iż-żmien li ddeċida li joħloq din ir-razza sabiex tkun razza li hija reżistenti kemm għal mart endemiku ta' pajjiżna kif ukoll razza dual purpose, jiġifieri li tagħtik kemm bajt kif ukoll laħam. Din ir-razza bdiet minn 40 tiġiġa u 3 tisrieda illi kienu ta' sura daqs u għamla differenti, kellhom fattur komuni, kienu kollha suwed. Meta r-razza ta' tiġiġa sewda ta' Malta laħqet il-kwalitajiet u l-karatteristiċi mixtieqa, inħolqot sezzjoni ġdida li f'Wit Inċita, post fejn kienu bdew jitrabbew fi qtajja kbar għall produzzjoni. Kienet razza illi kienet bejħed u ħord bit madwar 200 bajda fis-sena. Allura dak iż-żmien kien ammont konsiderevoli, però ovvjament meta żdiedet il-popolazzjoni u żdied iktar il-kummerċ, il-bniedem rid razzi iktar kummerċjali li tbit iktar bajt. Għalhekk daħlu razzet ġodda li huma hybrids ġew kreati mill-bniedem li jbidu iktar minn bajda jew tnejn kuljum. Għaldaqstant din ġiet inwarba u l-iskop kummerċjali tagħha ntilef. Ir-razzetta Canet ta' Tullira f'Dellimara huwa wieħed minn 3 li qed jirsistu sabiex jippreservaw ir-razza ta' tiġiġa sewda, semma x'qed isir b'mod konkret sabiex din ir-razza tiġi mħarsa. Flimkien ma' Breeds of Origin aħna qed nagħmlu proġett li fuq il-farm tagħna qed irrabbu din ir-razza, qed nżidu nkattru kemm jista' jkun in-numru billi nżommu l-bajt tagħhom infaqsuhom u nerġgħu nażlu il-kriterji li jagħmluhom puri u mbagħad nerġgħu nirproduċuhom sakemm nżidu stokk sostanzjali. Tim jgħid li t-tiġiġa sewda hija parti mill-istorja Maltija, kemm kulinari kif ukoll kulturali, għalli l-buri li għandu annimali tiegħu illi ma ssibhom imkien aktar.